Matul il-jum tal-ħadd, il-qniepel tal-Katedral ta' San Pawl ma kinux l-unika ħaġa li kisru l-ħemda tal-Belt Siekta tal-Imdina. Dan hekk kif ittella t-tieni jum tal-Medi fil-Imdina, festival li sara s-7 sena konsekuttiva fejn fih l-Imdina libset kostum medjevali. Wieħed seta' jsegwi diversi wirjiet li kienu għaddejjin fit-toroq tal-Imdina, fosthom spettaklu mtella fi Pjazza San Pawl minn diversi gruppi, fosthom Show of Arms, Anakron u Kompanija San Michele. Fl-istess pjazza kien hemm ukoll parti li nbidlet villaġġ żgħir medjevali, filwaqt li fuq it-suntir tal-katedral saret wirja tal-maġija. Il-pubbliku seta' jżur ukoll numru ta' mużewijiet u postijiet storiċi bi prezz imraħħas jew anke b'xejn. Kien hemm ukoll wirjiet tal-falkuni, kokki u barbaġanni, filwaqt li ttellaw diversi taħdidiet edukazzjonali. Fost il-wirjiet kien hemm dik tal-artist u skultur Joseph De Bono. Li neseb biex xogħlijiet tiegħi li nakkumulal dawn l-aħħar snin fuq l-aspett kif ngħidu aħna medjevali tal-bliet Maltin u tal-Italja. U kif nista' naħseb li għandhom jiġu miżmumin biex għall-attrazzjoni turistika. De Bono spjega kif mill-esperjenza li għandu u minn dak li jisma' mit-turisti, Malta trid tieħu ħsieb il-wirs tagħha. Il-parti moderna trid tieħu ħsieb il-parti l-antika. Dan niġru bħalma rajt l-Italja, il-bliet antiki jabbandonawhom biex bnew il-ġdid. Bis-sess abbandonaw li l-bliet antiki jridu jiġbdu t-turiżmu biex jaħdmu huma. Hawnhekk l-istess, m'aħna xejn differenti. Min żar l-attività fl-Imdina seta' wkoll jilbes armerija ta' żmien il-Medjuevu u kien hemm anke min prova xortieħ fil-mira permezz tal-isparar tal-vleġeġ bil-qaws.